Fil-katekezi tagħna llum mixtaqt nirrifletti ftit dwar il-bidla fil-kultura illi pajjiżna Malta għaddej minnha, mod speċjali dan nixtieq inħares lejh mill-perspettiva mid-dimensjoni tal-ħajja nisranija tagħna. Aħna bħala nsara Maltin ċittadini ta' dan il-pajjiż tagħna Malta Għawdex, però qegħdin fi żmien fejn il-kultura tagħna u dan proċess li ilu beda u miexi brata maġla ħafna, il-kultura tagħna qed titbiddel ħafna. Qed titbiddel ħafna minn dik li hija l-kultura nisranija għal kultura li għandha valuri differenti mill-valuri nsara. Nixtieq nirrifletti ftit kif is-sitwazzjoni li fiha l-insara llum f'Malta qegħdin jgħixu tixbaħ ħafna is-sitwazzjoni tal-insara tal-bidu, tal-Knisja tal-bidu. Nixtieq insemmi 10 punti kif is-sitwazzjoni tan-nisrani f'Malta llum tixbaħ ħafna għall-insara tal-bidu f'Ġerusalemm. L-ewwel ħaġa l-insara fil-bidu kienu komunità li kienu jgħixu f'kultura illi kienet pagana, jiġifieri mod speċjali fejn kienet qawwija ħafna l-influwenza tal-kultura Griega, kienet ħafna influenti allura il-filosofija Griega, u dak ifisser illi dak li l-bniedem kien jaċċetta b'verità kien ibbażat fuq il-kriterju tar-raġuni. L-ewwel insara kellhom iħabbtu ruhom ma' kultura li kienet ibbażata biss fuq x'jaħseb il-moħħ, fuq x'ngħid jien, fuq x'naħseb jien, fuq dak li huwa loġiku għalija. Kollox kien ibbażat fuq din it-tip ta' mentalità. Ċertament għadda proċess fl-istorja fejn dil kultura pagana ġiet evanġelizzata u fih dan il-kultura il-verità tal-Evanġelju ħadet post bil-mod din il-kultura Griega, dan il-ħsieb ta' din il-filosofija. Illum il-ġurnata biex ngħidu hekk reġgħanna rivers ta' din il-ħaġa. Il-kultura minn waħda pagana kienet saret tanqas fl-Ewropa u waħda nisranija fi proċess twil li għaddej mijiet ta' snin. Issa din il-kultura qed tiddistanza lilha nfisha minn dak li huwa il-verità ta' Ġesu, il-verità tal-fidi, il-verità tal-Evanġelju. Din eżistijej huwa fatt li aħna rridu nirrikonoxxu. Fatt li aħna rridu nkunu konxu li qed isseħħ din il-bidla kulturali kbira anke f'pajjiżna f'Malta. Il-kultura tagħna bil-mod minn waħda nisranija, qed bil-mod forsi żbaljat b'ritmu maġġel, qed titbiddel għal kultura li mhijiex nisranija. Din hija sejħa li eżistijej. Fej qabel aħna kellna l-appoġġ tal-kultura, jiġifieri il-mod kif il-bniedem jaħseb, il-mod kif il-bniedem jirraġuna, il-mod kif il-bniedem jiddeċiedi, il-mod kif il-bniedem jgħix, il-mod kif il-bniedem jevalwa l-affarijiet dik il-kultura sieħa. Fil-waqt li din qabel kienet waħda nisranija, allura tara l-affarijiet mill-lenti ta' Ġesu, mill-lenti tal-Vanġelu, mill-lenti tal-Knisja, illum il-kultura tagħna ma hekk. Dak ifisser ħanejdu hekk, jekk qabel aħna konna nsara f'pajjiżna li nimxu bil-krozza tal-kultura, illum dan is-sapport kulturali għal fidi tagħna qiegħed jonqos u jonqos dejjem aktar. Xi jfisser eżistijej? Ifisser illi n-nisrani f'Malti ma jistax jistriħ aktar bil-kultura ta' madwaru. Ma jistax jistriħ aktar bil-liġijiet ta' madwaru, li mhux dejjem se jkunu liġijiet li jaqblu mar dak li jarida Alla għall-bniedem, anzi xi drabi jmorru kompletament kontrija. Ifisser li n-nisrani f'Malta ma jistax jistriħ aktar fuq il-kultura ta' madwaru għal fidi nisranija tiegħu. Jekk qabel kellna s-sapport tal-kultura għal fidi tagħna, dak bil-mod qed jispiċċa. Ifisser illi l-fidi tagħna tkun mibnija iktar
b'mod personali, b'mod dak li jiena nemmel b'mod personali, f'mixja personali li jien qiegħed nagħmel ma' Ġesu u fil-Knisja. Mhux iktar is-sapport tal-kultura, imma dak li jiena nagħmel b'mod personali. Hemm bżonn dan jingħata aktar enfasi li l-fidi tagħna tkun iktar personalizzata. Ħanati eżempju. Jekk qabel il-kultura tagħna kienet tifavorixxi żwieġ li ma jintemx, il-kultura tagħna bdiet titbiddel u tifavorixxi għal żwieġ li jinħall bid-divorzju. Mela minnu nisrani ma jistax iserraħ aktar bil-kultura ta' madwaru f'dak li huwa jemmen fi żwieġ. Irid jimpenja aktar lilu nnifsu f'dik li hija l-fidi tiegħu fir-relazzjoni tiegħu mal-Alla u fil-Knisja f'dak li għandu x'jaqsam ma' żwieġ u l-familja. Nagħti eżempju ieħor, jekk il-kultura tagħna kienet tissapportja li wieħed ma jaħdimx il-ħadd, din qed titbiddel. Ix-xogħol tal-ħadd qed isir ħaġa ħafna komuni. In-nisrani għandu jimpenja lilu nnifsu b'għażliet radikali sa fejn jista' li jagħmilhom hu u xi drabi anke jħallas prezz għalihom illi il-ħadd jibqa' jżommu jum qaddis jum il-mulej. Fil-kultura tagħna jum il-ħadd spiċċa milli jkun jum qaddis tiddedika għall-Alla u għall-familja u tirrikrea ruħek, illum sar aħdem iktar jaqbillek iktar għax taqla iktar. Ċertament ċerti xogħlijiet ma jistgħux ma jsirux il-ħadd għax huma s-servizz tal-komunità, ma xogħlijiet oħrajn fil-fatti jistgħu ma jsirux imma jsiru għax propju irrendu iktar flus. In-nisrani quddiem din irid jagħmel l-għażla tiegħu, l-għażla personali. Ma jistax m'għandux aktar is-sapport tal-kultura, imma issa irid ikun hu li jagħmel l-għażliet b'mod personali. Fil-waqt li din tista' tidher ħaġa kera negattiva, jiena ngħid li hija sfida li toħroġ isbaħ il-fidi nisranija tagħna. Timmaturana ħafna aktar biex nagħmlu għażliet iktar profondi, radikali u personali tagħna ġifieri ndeċidu aħna li ngħixu skont il-fidi tagħna. It-tieni aspett li nara kif il-kultura tagħna llum tiġbaħ il-kultura u l-insara tal-bidu, l-isfidi li kellha Knisja fil-bidu hija il-Knisja fil-bidu kellha taffaċċja lilha nfusha ma' reliġjonijiet li ma kinux biss ir-reliġjoni nisranija x'kienet għadha tibda. Jiġifieri kellha il-reliġjon ludija bid-diversi anka faċċati tagħha, kien hemm anka ir-reliġjonijiet pagani li affaċċjaw il-pajjiżi ġirien fejn kienu l-ewwel insara. Bħalma llum in-nisrani f'Malta wkoll ikollu jaffaċċja lilu nnifsu b'realtajiet reliġjużi li huma differenti. Kemm fih dan il-Kristjaneżmu, illum l-insara f'Malta mhumiex kollha Kattoliċi. Għandna nsara li huma fi knejjes oħrajn illi mhumiex Kattoliċi u allura mhux dejjem għandhom il-verità sħiħa. Għandna nsara illi jgħidu li huma nsara huma f'setet, jiġifieri jieħdu elementi mill-Vanġelu ma jinterpretaw kif iridu huma. Jiġifieri anke mhux kull min isemmi l-Ġesu huwa Kattoliku. Plus li għandna reliġjonijiet ukoll li huma kompletament mhumiex insara. Reliġjonijiet li ġejjin min-naħa tal-Iżlam, reliġjonijiet li ġejjin mill-Buddiżmu, mill-Hinduiżmu, mill-Baħaj, jiġifieri għandna diversi. N-nisrani llum huwa kif kienu l-insara fil-bidu tal-Knisja. Jiffaċċjaw lilhom infushom anke ma' reliġjonijiet differenti. L-ewwel punt, l-insara kienu f'kultura li kienet pagana, it-tieni punt hija li l-insara tal-bidu l-Knisja fil-bidu kellhom jaffaċċjaw reliġjonijiet differenti. Bħalma llum qegħdin niffaċċjaw dal-pluralizmu reliġjuż. Din għal darb'oħra hija sejħa, hija sfida għan-nisrani f'Malta biex jikun konxu jitgħallem jifforma lilu nnifsu, jitgħallem dwar reliġjonijiet oħrajn, mhux jiġħad tiegħu, jitgħallem dwar reliġjonijiet oħrajn eżistenti f'Malta biex ikun jista' jidħol fid-dialogu li jibni li jista' jgħin anke ngħixu flimkien ma' nies li għandhom twemmin differenti. It-tielet ħaġa li nara hija din, illi l-Knisja fil-bidu l-insara fil-bidu kienu jgħixu fl-Imperu Rumana. Jiġifieri, is-sitwazzjoni politika ma kienx tiffavorixxi il-fidi nisranija. Is-sitwazzjoni politika anzi fl-insara tal-bidu l-Knisja tal-bidu kienet tiffavorixxi l-paganeżmu. Fejn anke l-imperatur kien jisluħu bħala Alla u jrid jiġi offrut lilu qima, ħaġa li l-ewwel insara ma ċċettawx li jagħmluha u ħallsu prezz kbir, spiċċaw insara martri.
Bħalma llum ukoll li tkun nisrani f'Malti ma jfissirx li ħatgħix f'sistema politika illi hija nisranija. Iż-żminijiet tagħna qegħdin jitbidlu, mhix kwistjoni qed jitbidlu ħażin jew għallar, jien qed ngħid li qegħdin jitbidlu, qed nitkellem minn fatti, u fatti ma nistgħux nagħlqu għajnejna qudiemhom, illi aħna jista' jkollna sistemi politiċi illi mhumiex ispirati mill-Vanġelu. Bħalma l-Knisja fil-bidu twildet f'sistema politika li ċertament ma kienet xejn nisranija. Illum, għal darb'oħra, il-Knisja tinsab kif kienet fil-bidu. Dina mhux biex naqtaw qalbna, imma din hija biex aħna nieħdu s-sejħa tal-Mulej Ġesu l-isfida li aħna għandna li anke f'sistema politika li mhux dejjem hija nisranija, jew ma tkun xejn nisranija, aħna nibqgħu nuru it-twemmin tagħna u nkunu xhieda tal-Mulej Ġesu tal-Vanġelu tiegħu. Ir-raba' aspett li nara kif il-Knisja llum, l-insara llum f'Malta, jixbħu ħafna l-insara tal-bidu, il-Knisja fil-bidu, hija fejn jidħol il-persuna ta' Petru. Il-Knisja fil-bidu kienet konxja miċ-ċaħda li Petru għamel ta' Ġesu. U allura nimmaġina li Petru ma kienx daqshekk faċli illi il-Knisja fil-bidu l-ewwel insara jaċċettawh u jimxu fuq l-awtorità tiegħu, l-awtorità li ta' Ġesu, jaċċettawh bħala dak li jaqgħadhom flimkien. Bħalma llum eżistijej għal raġunijiet li mhumiex ta' ċaħda ta' dan it-tip ta' Petru, ċerti insara jħossuha diffiċli anke f'Malta illi jkunu maqudin mal-Papa. Fiex? Fit-talim. Jiġifieri insara li jgħidu li huma nsara u li jħossuhom ġenwament li huma nsara anke kattoliċi, però ma jaqblux mat-talim tal-Knisja. Ma jaqblux ma dak li tallem il-Knisja. Minn dawn għandna qed jiżdiedu, din hija realtà li rridu nkunu konxji tagħha, hija sfida sabiex aħna naħdmu għall-għaqda interna fil-Knisja. Jekk il-Papa bħal huwa l-isqof fid-Djoċesi huwa l-punt tal-komunjoni, huwa l-punt tal-għaqda. L-insara f'Malta jridu jifhmu li tkun nisrani u nisrani Kattoliku ifisser li inti tkun faqda sieħa mat-tmexxija tal-Knisja ma' min fil-Knisja l-mulej ta' ir-rowl li jmexxi ta' is-servizz il-qadi ta' tmexxija fih dan il-komunità nisranija. Għandna din is-sejħa. Vera għandna ċerti firdiet, però dawn huma sejħat sabiex aħna niffurmaw lilna nfusna aktar, nikbru aktar fil-ħajja nisranija tagħna, fl-aspett ta' formazzjoni tagħha mod speċjali, li t-talim tagħna dak li aħna nemmnu inħadnu, ngħixu, nipprattikaw, inxandru, ikun jaqbel ma' kif tallmu l-Knisja u kif jigwidawna l-isfijiet f'pajjiżna. Il-ħames aspetti li nara kif il-Knisja llum, in-nisran llum f'Malta huwa simili għall-insara fil-bidu tal-Knisja, hija l-fatt li l-Knisja fil-bidu kienet konxja li r-rajja tagħha l-Apostli kienu ċaħdu lil Ġesu fil-Passjoni ħarbu, ma kienux ma' Ġesu. Illum in-nisrani Malti ukoll huwa konxju mid-djufija min-nuqqas tas-saċerdoti. Il-Knisja daw l-aħħar snin qed ikollha taffaċċja din id-djufija, id-dnub tas-saċerdoti fejn jihtlu l-abbużi sesswali pereżempju, però mhux biss anke affarijiet oħrajn. L-insara tal-bidu kienu f'sitwazzjoni simili għalina, kienu konxi li r-rajja tagħhom kienu rajja dgħajfa. Bħalma llum aħna konxi li r-rajja tagħna huma rajja dgħajfa wkoll f'ċerti mumenti. Qed nirriferi nuqqasijiet tas-saċerdoti. Hija sejħa però eżistijej bħalma kienet sejħa l-Knisja tal-bidu illi id-djufija tal-Apostli ma kisritx il-120 li kienu preżenti fiċ-ċenaklu, anzi żammithom iktar maqudin. L-istess sitwazzjoni nisrani f'Malta llum. Ma jridx iħalli n-nuqqas tas-saċerdoti ifixklu mill-fidi tiegħu, anzi hija sejħa sabiex timbena aktar il-komunità nisranija li iva minkejja d-dnub, minkejja d-djufija ta' xi drabi ta' wħud li huma responsabbli li jkunu rajja fih dan il-merħla, dik ma tkunx mument ta' tkissir, imma jkun mument li jibni il-Knisja mill-ġdid, bħalma kienet il-Knisja fil-bidu. Il-Knisja fil-bidu, is-sitt punt, kellha tiffaċċja lilha nfisha
maċ-ċaħda ta' Ġesu. L-ewwel insara kienu qegħdin ixandru Kristu li s-soċjetà kienet għadha kif ċaħditu. Meta Pietru tkellem dwar dan Ġesu li propju n-nies kienu għadhom kif salbu. Kulħadd kien għadu f'moħħu kemm kienet qed friska din il-mewt ta' Ġesu. Pentekoste jsir 50 jum wara, kulħadd kienet qed ċara fil-moħħ tiegħu. Bħal maħna llum ukoll insara f'Malta, inkunu konxi li hawn min ċaħat il-Kristu. Aħna ngħixu għal nies li ħut minnhom ċaħdu lil Ġesu. L-istess kif kienu l-insara fil-bidu. Aħna rridu nxandru l dan Ġesu li s-soċjetà tagħna qed tiċħad. U niftakru l-Ġesu iċ-ċaħda tiegħu bidilha fi ħniena. Ġesu fuq is-salib huwa Ġesu miċħud, l-imħabba miċħuda, li Ġesu jibdilha fi ħniena lejn dawk stess li ċaħduh missier ħfirlhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U naħseb anke aħna insara f'Malta llum irid ikollna din l-attitudni quddiem dawk li jiġħdu l-Ġesu ma noħorġux bil-kanuni bil-kundanni, imma noħorġu bil-ħniena ta' quddiem dew sitwazzjonijiet. Għax Ġesu hekk għamel, bidel iċ-ċaħda tiegħu fi ħniena. Però aħna rridu nkunu bħal kniedin hija sejħa biex nkunu bħal Knisja tal-bidu, ma nibżawx inxandru il-Kristu li s-soċjetà qed tiċħad. Il-ġebla li qed iwarbu l-mennejja li hi l-ġebla tax-xewka. Is-soċjetà li twarab il-Ġesu meta Ġesu biss jista' jibni s-soċjetà u jżommha maquda fil-verità. Hija sejħa lina eżistijej, mhux biex noqogħdu nibku xortina, imma biex bil-qawwa u l-koraġġ kollu aħna nkunu nistgħu nkomplu nxandru dil-ħniena ta' Alla, dil-imħabba fil-persuna ta' Sidna Ġesu Kristu. Issa b'aspett kif nara l-Knisja tal-lum tixbaħ il-Knisja tal-bidu eżistijej, hija l-fatt li l-apostli minkejja li għexu 3 snin ma' Ġesu u kellhom esperjenza qawwija ta' Ġesu, però ma kinux qegħdin jgħixu fil-qawwa ta' Ġesu. Kellhom esperjenza ta' Kristu, raw il-mirakli, simgħu t-tagħlim tiegħu, però kienu qegħdin jgħixu qabel Pentekoste mbeżgħin, magħluqin fihom infushom. L-istess kif illum għandna tradizzjoni twila ta' Kristjaneżmu f'Malta, però l-insara f'Malta qishom l-insara ta' qabel iċ-ċenaklu f'ċerti momenti. Li jirtiraw il-fidi tagħhom mill-aspett pubbliku, mill-aspett soċjali, isna l-insara fiċ-ċenaklu magħluqin imbeżgħin. Qegħdin minkejja illi għandna esperjenza twila ta' Kristjaneżmu. Bħalma l-apostli kellhom esperjenza ta' 3 snin imma xorta spiċċaw imbeżgħin fiċ-ċenaklu. Hija sfida eżistijej biex aħna minkejja l-esperjenza li għandna ta' Ġesu irridu nagħmlu l-qabża li nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu Santu biex ngħixu issa l-esperjenza ta' fidi bil-qawwa kollha tal-Ispirtu illi ma nħalluwix ħaġa privata imma noħorġu anke fil-pubbliku. Kif għamlu l-apostli meta marru jippritkaw fil-pubbliku u ħarġu miċ-ċenaklu. It-tmien aspett li nara kif il-Knisja tal-lum eżistijej f'Malta tixbaħ il-Knisja fil-bidu hija li fil-bidu il-Knisja kellha tendenzi kien hemm xi nies li rridu jinqataw. Għandna pereżempju disċipli ta' Emmaus li nqataw minn mal-komunità, għandna l-każ ta' Anna u Saffira li wara li bijaw il-ġid tagħhom ma qasmuhx mal-bqija tal-komunità. Bħalma llum għandna nies li qegħdin jinqataw mill-Knisja. Għandna nies li ma jħossuhomx aktar parti mill-Knisja għal raġuni oħra. Imma l-punt li għandna nsara li tinqataw mill-Knisja u qegħdin jiżdiedu mhux qegħdin jonsu. Hija sejħa eżistijej biex inkunu bħal Ġesu, il-qudiem nixtieq nitkellem aktar fit-tul dwar di, mad-disċipli ta' Emmaus, illi jkunu li jmur ifittex il-dawn li qed jinqataw sabiex iġibhom lura, b'ħafna mħabba u b'ħafna ħniena. Jiġifieri anke llum il-Knisja taffaċċja lilha nfisha ma' nies li qed jitilqu l-Knisja. Hija sejħa biex aħna noħorġu u nfittxu lil dawn ħutna eżistijej. Il-Knisja tal-lum eżistijej bħal Knisja tal-bidu nara li hija Knisja perseguitata. F'Malta il-Knisja hi perseguitata. F'Malta hawn ċertu valenu kontra l-Knisja. F'Malta hawn minnu hawn trajt li kontra l-Knisja, hawn minnu lest biex jikkritika l-Knisja kontinwament. U mhux dejjem b'mod ġust għax il-kritika kostruttiva li l-Knisja tagħmilha l-ġid. Ftit umiltà tagħmilha dejjem tajjeb u nisimgħu ħadd ieħor x'għandu xi jgħidilna. Però mhux dejjem hekk kull każ. Ġifieri drabi nintaqgħu ma' ċirkustanzi fejn hija persekuzzjoni. Il-persekuzzjoni il-Knisja tal-bidu għaddet minnha. L-ewwel insara kienu martri.
Eżistijaj. L-ewwel insara kienu martri għal-fidi tagħhom. Il-persekuzzjoni però mhix edem biex tbeżżanna u taqtanna qalbna. Ġesu għalinna li l-persekuzzjoni tiġi fuq in-nisrani, fuq il-Knisja, biex in-nisrani jkun jista' jxandar il-Vanġelu. Il-persekuzzjoni għalina hija opportunità mhux biex noqogħdu nitħassru nibqgħu lil nfusna, hija opportunità biex aħna nkunu nistgħu nxandru aktar il-kelma t'Alla. Nkunu aktar sinjal ta' din il-kelma tiegħu. L-10 punt eżistijaj fiex nara li l-Knisja illum f'Malta tiġbaħ il-Knisja fil-bidu, hija l-Knisja fil-bidu kienet minorità fis-soċjetà. Kienu ftit l-insara fis-soċjetà, jiġifieri ma kinux il-maġġoranza fis-soċjetà, bħalma llum il-Knisja f'Malta m'għandix statistikament, jiġifieri altru dawk li huma mamdin, altru dawk li morru l-qudies il-ħadd u għaltru dawk li huma committed verament bħala nsara fil-ħajja s-saħħa tagħhom, naħseb iċ-ċifri ivarjaw bil-kbir minn kategorija l-oħra bejn min hu mammed, bejn min muru sempliċement il-qudies il-ħadd jew ma jmurx u bejn min jikkommetti ruħu b'mod radikali għal ħajja nisranija. Jaħseb jiena Knisja hija minorità f'dan id-dawl f'Malta. Ma dina mhux biex taqtanna qalbna, l-insara tal-bidu hekk kienu minorità. Din hija sejħa biex aħna nkunu il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Il-melħ mhuwiex kollox fil-borma. Il-melħ hu l-ftit li qed it-toma. Hija mument meta aħna rridu niskopru mill-ġdid dan ir-rol tagħna bħala nsara fis-soċjetà li nagħtu toma li nkunu ta' dawl fih dan is-soċjetà. Għax ċertament il-Knisja u l-Istat huma żewġ entitajiet separati illi jikkollaboraw fl-imkien fejn għandhom jikkollaboraw għal ġid tal-istess membri tagħhom, però huma żewġ entitajiet separati. Il-Knisja mhix l-Istat mhux il-Knisja, huwa l-Istat li hu responsabbli għal tal-bniedem fis-soċjetà, mhix il-Knisja li responsabbli għalih. Il-Knisja għandha dmir li twassal il-kelma talla li għal kull bniedem, mhux għan-nisrani biss, għal kull bniedem, imbagħad sta s-soċjetà sta l-Istat jaċċettax jilqax dik il-verità. Ma l-Knisja li tkun f'minoranza m'għandix għalfejn tibża'. L-insara tal-bidu bdew f'minoranza. Il-Knisja mhix kwistjoni ta' numri, hija kwistjoni ta' ħajja. Il-Kristjaneżmu huwa kwistjoni ta' relazzjoni ma' Ġesu li tinbidel f'ħajja fih dan il-komunità fil-Knisja biex issir dawl għall-oħrajn. Allura eżisti jiena nara li aħna qegħdin f'salib it-toroq f'Malta. Aħna bħala Knisja jew se nibdew funeral twil, ħanitfnu lil nfusna, ħanibdew funeral tagħna bħala nsara f'Malta, jew inkella qegħdin ngħixu fi żmien tad-deb biex il-Knisja f'Malta ikollha bidu ġdid. Minn dak li għaddejjin minnu eżisti f'pajjiżna aħna ma nistgħux nieqfu u nkomplu minn fejn ħallejna. Aħna rridu nieqfu u nibdew mill-ġdid kif kien stedinna darba l-Papa Ġwanni Pawlu Tieni f'wara s-sena tal-Ġublew, nibdew mill-ġdid minn Kristu. Il-Knisja f'Malta tinsab f'sitwazzjoni li tibda mill-ġdid. Kif irridu nagħmlu dan eżistijaj? Hemm bżonn ngħixu, hemm bżonn neħtlu f'perjodu li jiena nqablu mad-9 tiem li l-Apostli għamlu bejn l-Absi, it-tluq ta' Ġesu fis-sema, u Pentekoste, il-miġġa tal-Ispirtu. Hemm bżonn nerġgħu neħtlu fiċ-ċenaklu f'dawk id-9 tiem fejn l-Apostli għaddew din għamlu din il-qabża, għamlu dan ix-xift kbir, għamlu din il-bidla li kellha sseħħ bil-qawwa u l-grazzja tal-Ispirtu Santu. Kien żmien ta' riflessjoni, kien żmien ta' għaqda bejniethom, kien żmien ta' rekonċiljazzjoni bejniethom, kien żmien li jiskopru x-xejn tagħhom, żmien li jiskopru mill-ġdid il-kelma t'Alla, iż-żmien li jgħixu dan kollu flimkien ma' Marija, żmien li jixxenqu għad-don tal-Ispirtu li jista' jagħmel il-missjoni tagħhom possibbli. Eżistijaj aħna f'Malta qegħdin ngħixu żmien tad-deb għall-Knisja. Żmien tad-deb jekk il-Knisja tilqa' l-isfida is-sejħa li tista' tibda mill-ġdid f'kultura li qed titbiddel. F'kultura ġdida għandna bżonn Knisja li tibda mill-ġdid. Jalla eżistijaj l-insara kollha f'Malta nilqgħu din l-isfida u s-sejħa li l-Mulej Ġesu qiegħed jagħmlilna. Jekk nagħmlu dan, il-Mulej qed naslim.